Xtaqt nibda billi propju nirringrazzja kemm lill-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità u l-Konfederazzjoni Maltija tal-Għaqdiet tan-Nisa għall-istedina tagħkom biex niftaħ dil-konferenza b'tema daqshekk importanti. Nisa inviżibbli nindirizzaw sfida doppja u naħseb li jekk ma tkunx tas-suq fil-qasam laqqas taradi. Fir meta tħares lejn it-tema nfisha mill-ewwel tajt biex ġejjin. U allura nirringrazzjakom li ħdimtu flimkien u anke li tajtuni din l-opportunità. Jidhirli li din hija l-ewwel konferenza b'tema daqshekk iffokata fuq in-nisa b'diżabilità u l-isfidi partikolari tagħhom. Jidhirli li sal-lum ittrattajna l-qasam tad-diżabilità minn aspett bħalli kieku kien omoġenju u mhux iffukat daqshekk. Irrid tassew nifirħilkom li qed tresqu l-quddiem għad-diskussjoni żewġ oqsma li sal-lum qatt ma ddiskutejnihom flimkien. Minkejja r-riċerka turina l-bżonn u l-istess konvenzjoni għad-drittijiet ta' persuni b'diżabilità titkellem dwarhom kif għadek kif semmejt inti, Oliver. Lanqas jidhirli li f'pajjiżna sal-lum għandna xi riċerka ffokata fuq dan il-qasam biex tagħtina fokus aħjar fuq x'qed jiġri fis-soċjetà tagħna. Għalhekk nibda l-kontribut qasir tiegħi billi nħeġġeġ kemm lill-Kummissjoni għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità flimkien mal-Konfederazzjoni Maltija tan-Nisa biex anke tikkollabora mal-Università ta' Malta biex ikollna riċerka ffokata ħalli l-ħidma f'dan is-settur b'mod iffukat tkun ibbażata fuq l-informazzjoni u r-riċerka. Il-Malta Community Chest Fund Foundation li taħdem fil-qasam tad-diżabilità wkoll lesta li tgħin anke billi tiffinanzja riċerka dwar in-nisa b'diżabilità u dik li qed insejħula sfida doppja. Dalgħodu permezz ta' Oliver għamilt kuntatt ma' Amy Zara jiena u fil-fatt Amy Zara qed tagħmel PhD u qed tirriċerka b'mod iffukat fuq dan il-qasam, però istess qalt li le minkejja l-PhD tiegħi hemm bżonn ħafna aktar riċerka. U allura dak li ktibt dal-lejl għadu relevanti. Bilan allura li nenfasizza din ħtieġa tar-riċerka li fuqha jeħtieġ nibnu diskursata tagħna llum u anke l-quddiem ser nagħti ħarsa lejn indikaturi globali biex anke nidħlu fil-kuntest tad-diskussjoni. Tarif mill-Women Watch, Information and Resources on Gender Equality and Empowerment of Women, ippubblikat mill-Ġnus Magħquda. Jgħid li madwar 650 miljun ruħ fid-dinja jew 10% tal-popolazzjoni tad-dinja jgħixu b'diżabilità u ta' spiss jiltaqgħu ma' sfidi fiżiċi kif ukoll soċjali. Din ir-riċerka tkompli titfadawl fuq in-nisa in partikulari u jingħad li n-nisa jiffaċċjaw sfidi akbar biex jiksbu l-ugwaljanza u javvanzaw minħabba diversi fatturi fosthom ir-razza, l-età, il-lingwa, l-etniċità, il-kultura, ir-reliġjon u d-diżabilità. Jingħad ukoll li minħabba il-persistenza ta' ċerti fatturi bħal kultura, sfidi legali u istituzzjonali qed jinħolqu għan-nisa u l-bniet b'diżabilità sfida doppja minħabba li huma nisa u għandhom diżabilità. Dan l-argument huwa sostnut f'dan id-dokument tal-Ġnus Magħquda għax xejn bl-aktar mod ċar hekk u ħanikwota eżatt bl-Ingliż. Girls and women of all ages with any form of disability are among the more vulnerable and marginalized of society. There is therefore the need to take into account and to address their concerns in all policy making and programming. Special measures are needed at all levels to integrate them into the mainstream of development. Dan l-istudju tal-Ġnus Magħquda ikompli insisti li ta' spiss in-nisa b'diżabilità huma inviżibbli kemm għal dawk li jippromovu drittijiet ta' persuni b'diżabilità kif ukoll għal dawk li jippromovu l-ugwaljanza u l-avvanz tal-mara. Jiġifieri allura hija ħafna aktar tagħmel sens li ħdimtu flimkien propju fuq din il-konferenza. Hija għalhekk li l-konferenza bħal tal-lum tagħtini t-tama u l-fiduċja li din is-sitwazzjoni tal-inviżibilità tan-nisa b'diżabilità u l-isfida doppja li għandhom anke f'pajjiżna ser jkunu indirizzati. Iżda l-Ġnus Magħquda ma waqfitx hemm. Illum ingawdu minn konvenzjoni importanti semmiha Oliver li tiġbor fiha prinċipji ewlenin drittijiet tal-persuni b'diżabilità.
U din l-istess konvenzjoni f'artiklu 6 titkellem fuq in-nisa b'diżabilità u tgħid u ħanikwota wkoll biex inwadbu kollox fil-perspettiva jew fil-kuntest. Artiklu 6 Women with Disabilities. L-ewwel subartiklu. States parties recognize that women and girls with disabilities are subject to multiple discriminations and in this regard shall take measures to ensure the full and equal enjoyment by them of all their human rights and fundamental freedoms. Subartiklu 2 jgħid state parties shall take all appropriate measures to ensure the full development, advancement and empowerment of women for the purpose of guaranteeing the exercise and enjoyment of the human rights and fundamental freedoms set out in the present convention. U issa li għandna dil-konvenzjoni parti mill-liġi tagħna, allura aħna issa obbligati, mhux biss iffirmajna u ratifikajna, parti ma ikkonformajna wkoll allura għandna l-obbligazzjoni. Malta mhix biss firmatarja ta' dil-konvenzjoni iżda wkoll irratifikati u issa Alla jrid ikollna l-liġijiet tagħna wkoll li jorbtu ma' din l-special law. Għaldaqstant l-awtoritajiet għandhom responsabilità diretta issa li jaraw li nisa b'diżabilità ma jkunux iddiskriminati doppjament. U kif se nassiguraw li se nagħmlu dan? Għax faċli ngħiduha, imma kif se nassiguraw? Nemmen l-inizjattivi bħal tal-lum irresqu din l-aġenda l-qudiem u jagħmlu lin-nisa b'diżabilità viżibbli. U fl-istess waqt tiġi instigata diskussjoni nazzjonali. Għaliex nemmen li minn hawn irridu nibdew. Sallum għadna maħniex qed nitkellmu, bdejna nitkellmu. U allura naħseb anka id-diskors tagħna irid jitkompla ħalli tieħu fuq livell nazzjonali nġib kemm jista' jkun nies ewer. Huwa bis-sem ta' kulħadd. Iżda in partikulari tan-nisa milquta li nistgħu niżviluppaw inizjattivi ta' edukazzjoni u tarif għall pubbliku ġenerali biex tikber il-kuxjenza. Iżda wkoll jinħtieġ lis-soċjetà Maltija kollha trid tkun flimkien biex tindirizza b'mod effettiv din id-diskriminazzjoni doppja. Riċerka oħra ta' Istitut Amerikan bl-isem ta' USAID qed tkompli tikkonferma li n-nisa u l-bniet b'diżabilità huma suġġetti għal multiple layers of discriminations. Laqas issa doppja, multiple layers qed jgħid. U sussegwentement ibatu minn diskriminazzjoni doppja. Ma jiena ngħid li hija ħafna aktar minn doppja. Allura laqgħet jgħidilna multiple layers. Din riċerka tkompli turina li l-ugwaljanza tkompli tikber għan-nisa u l-bniet b'diżabilità jekk huma ġejjin minn komunitajiet etniċi jew LGBTIQ. Jingħad ukoll ir-rata tal-qatt huwa ogħla fost in-nisa b'diżabilità. Il-ġnus Magħquda tistma li 75% tan-nisa b'diżabilità huma bla xogħol. U ħafna drabi meta nisa b'diżabilità ikunu fl-impjieg jaqilgħu paga inqas mir-raġel b'diżabilità. Hemm disparità anke fl-edukazzjoni. L-UNESCO tistma li filwaqt li huma 3% ta' persuni b'diżabilità li għandhom overall literacy rate huwa smat li huma 1% biss tan-nisa b'diżabilità li huma litterati. Aspett ieħor importanti li joħroġ minn dan l-istudju huwa ir-rata għolja ta' vjolenza, abbuż sesswali, neglect, trattament ħażin u esploitazzjoni kontra n-nisa u l-bniet b'diżabilità. Huwa missjub li n-nisa u l-bniet b'diżabilità huma suġġetti għal vjolenza id-doppju ta' dak tal-irġiel u s-subien. Dan kollu jurina l-urġenza f'pajjiżna biex naraw x'inhi eżatt il-qagħda tagħna u x'irridu nagħmlu biex nelbu dawn l-isfidi soċjali serji f'pajjiżna. Għaldaqstant nerġa' nenfasizza li issa li dal-qasam għamiltuh viżibbli permezz ta' dil-konferenza ma jintilifx żmien u tinbeda r-riċerka biex naraw is-sitwazzjoni reali f'Malta. Irrid nistqar li saru passi ta' ġgant il-qudiem dan is-settur minn gvernijiet differenti iżda jinħtieġ li dan l-aspett tant importanti tad-diżabilità u d-diskriminazzjoni jiġi indirizzat fl-iqsar żmien possibbli. Il-ġnus Magħquda diġà tatna linja ta' ħidma biex nindirizzaw din il-pjaga soċjali permezz tal-konvenzjoni. Iżda min-naħa l-oħra inħossni konvinta li nistgħu naslu għaliex nemmen tassew li għandna l-animu ġenwin tal-stakeholders kollha f'pajjiżna f'dan is-settur u dan il-fatt jista' jagħmilha aktar faċli mhux biss biex inkunu nafu preċiż x'inhi l-qagħda f'pajjiżna iżda wkoll x'irridu nagħmlu dwarna u allura nibdew. Nirringrazzjakom.